Min għadu ma tistax tinżillu din irid jiddeċiedi ser jagħmel bih innifsu. Hekk sostna l-kap tal-midja tal-Partit Nazzjonalista Pier Portelli l-għada li sejjaħ rally b'appoġġ għall-kap nazzjonalista Adrian Delija. Min għadu ma tistax tinżillu di, irid jiddeċiedi x'ħajamel bih innifsu. Ma jistax ikun jibqa' jipprova juża lill-gazzetti. U joqgħod itihom naqra dawn l-iżviluppi ħafna minnhom inventati. Liti l-lemenija ta' Delija reaġixxa għal rapporti mhux miċħuda fil-midja fejn ingħad li bosta deputati nazzjonalisti qegħdin jiġbru l-firem biex Delija jitneħħa minn kap tal-oppożizzjoni. Jerġgħu jgħidu illi hemm numru ta' deputati nazzjonalisti illi lesti jiffirmaw xi karta. Fejn huma daw? Min huma? Waqt li l-ħadd l-għadda Delija waħħal fil-Prim Ministru Joseph Muscat għax dawk ta' madwaru qed jattakkawh, Portelli qal li min qed jattakka lil Delija qed jagħmel dan għax fil-passat ma kisibx suċċess. Qed jintużaw min nies illi jaħsbu illi jistgħu jieħdu kontroll tal-Partit Nazzjonalista, jien naħseb li dawn mhumiex nies li qegħdin fil-Partit Nazzjonalista, forsi kienu xi darba fil-Partit Nazzjonalista, forsi għad għandhom amarezza kbira għal fatt illi ma rnexxilhomx ikollhom suċċess meta kienu fil-Partit Nazzjonalista. Huwa akkuża lid-deputati kontra Delija li qed jitfgħu l-ġebla u jaħbu jdejhom. Aħna nistiednu lil min għandu xi dubju joħroġu jgħid, imma joħroġu jgħid, mhux jitfa' l-ġebla u jaħbi idu. Kien hawn li Portelli intilef dadija ta' tgħajjir u negattività fil-konfront ta' The Times of Malta li fi kliemu fl-aħħar ġimgħa u nofs kien l-iktar ġurnal li jaffeċ u kiteb ċuċati. Naħseb dawn l-aħħar ġranet l-iktar ġurnal li jaffeċ u għamel u kiteb ċuċati huwa Times. It-Times of Malta, iċ-ċuċat li nkitbu f'daw l-aħħar ġranet, tajt ma' din il-gazzetta li konna tant inħarsu leha bħala il-beacon tal-ġurnalizmu. Diżastru. Affarijiet mhux riċerkati mitfuqajn fuq il-gazzetta. Minkejja l-messaġġ ta' Delija lill-Kunsill Amministrattiv tal-Partit fejn iddikjara gwerra interna, Portelli qal il-partit ma jinsabx fi kriżi. M'hawnx dal-kriżijiet li jippruvaw ipinġu ċerta nies. Skontu, xhieda ta' dan kien ir-rally tal-ħamis sabiex jintwera l-appoġġ lejn Delija. Rally li skontu inġabru tant nies li bħal donnu sejħet elezzjoni ġenerali. Daqskemm naraw stoltu meta tissejjaħ elezzjoni ġenerali. Ġifieri mill-ewwel reaġixxew l-attivisti u qam. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.